Jien delegat tal-Konferenza Ġenerali ma naqbilx mal-kannabis u kont nivvota le permezz ta' vot sigriet. Inkorlat u ddispjaċut ħafna. Iċ-ċermen tal-Istazzjon Laburista u ċermen tal-Valletta Cultural Agency Micallef ħada għattabla ħabel kontra l-mod li bih il-Partit Laburista qed jagħżel li jmur għal-legalizzazzjoni tal-kannabis mingħajr ma ddiskutija fil-Kunsill Ġenerali Straordinarju tal-Partit. Permezz ta' post fuq Facebook Micallef li ilu jimmilita fil-Labour snin twal qal li l-Partit Laburista kellu l-obbligu li laqqa l-ewwel lid-delegati waqt Konferenza Ġenerali Straordinarja qabel jiddeċidi dwar il-kannabis. Micallef insista li din hija proċedura li toħroġ mill-istess statut tal-Partit Laburista fejn tidħol policy jew materji sensittivi bħal dik li qed jiġi propost rigward il-kannabis. Micallef kien ċar ħafna u qal li ma jaqbilx ma dak li qed jiġi propost fejn tidħol il-ħaxixa. Iżda dan stqar l-eks Segretarju Ġenerali tal-Partit Laburista kellu jsir b'diskussjoni għaliex hekk biss titlob demokrazija f'partit. Jisobija imma fuq din il-materja u kif seħħet inkorlat u ddispjaċut ħafna. Temm il-post tiegħu Micallef. Il-pożizzjoni tal-Partit Laburista saret magħrufa wara stqarrija uffiċjali fejn ħareġ ċar li Labour se jimbotta l-legalizzazzjoni tal-ħaxixa aktar mill-kunċett ta' dekriminalizzazzjoni.